Nilqakom għal programm ieħor politiku, illum ħankunu wkoll live fuq it-TikTok. Ġewwa l-istudju miegħi illum nilqa' l-Sur Matthew Vella li ħajkun kandidat mal-Partit Nazzjonalista ġewwa l-Mellieħa. Nirringrazzjak qabel kollox tal-qajt l-istedina tagħna. Matthew, tgħidilna xi ħaġa fuq hekk? Mela, l-ewwel nett grazzi tal-istedina Malkim. Jiena għandi 44 sena, noqgħod il-Mellieħa, għalhekk ovvjament rix tal-Mellieħa. Ili nagħllem 23 sena bħala għalliem il-ħandaq għall-Qormi. Ili daqstant snin noqgħod il-Mellieħa. L-interessi tiegħi ivarjaw ħafna, l-iktar niffukati huma fuq is-safar, kultura, estetika, inħobb naqra ħafna, ambjent. U ovvjament issa il-politika. Tiżid daqsxejn Relattivament ġdid għal dan il-qasam, però dawn l-aħħar snin bdejt nara fejn qabel kontna iktar mhux flash tumma neutrali jew jgħaddi kollox. fuq il-politika. Dawn l-aħħar snin bdejt nara li l-politika wara kollox tista' toqtog fil-laħam il-ħaj u ddeċidejt nagħmel dal-pass. Mela, din hija ovvjament l-ewwel darba li ħireġ għall-politika inti. X'waslek biex tieħu din id-deċiżjoni għax ovvjament mhix waħda faċli, għax toħodlok ħafna ħin, Le. ġieli tajjir li ma jkunx jagħmel sens u ħafna affarijiet. Ekku, għal-grazzja tal-la sissa ma wasal. Għax għadek ġdid. Għax għadek ġdid l-immaġina. Irrid nagħmel konfessjoni, fis-sens li naqbad il-mara kienet taf li kont qed niġi approachjat mill-Partit Nazzjonalista għal diversi xhur biex noħroġ għall-politika u mir-risposti tiegħi għall-bidu kienu dejjem naqa' vagi li issa naraw hekk. Mbagħad ġie yes u no, battettilhom iva mingħajr ma konsultajt mal-mara l-ewwel ġifieri. Mela jgħidilha sorry hu. Żgur, insomma, tibżax rinfaċċatieli ġifieri, imma insomma, issa ġifieri qiegħda tissapport ħafna m'għandix xingerger. Kif diġà għedt, bdiet tolqotni fil-laħam il-ħaj il-kwistjoni, tipo noħroġ barra mill-bib tad-dar u nsib munzel, karti, ħmieġ, għala, għax ma jiġix il-kennies. Insur bil-karozza, it-toroq dejjem magħluqa. Meta jingħalqu tinduna, meta ħajtlestew Ma taf. m'għandekx idea. Jien naf tara pereżempju il-planning policies. Kullum kien kulħadd jagħmel li jrid, jiġi dak il-kuntrattur jagħlaqlek it-triq bl-ebda spjegazzjoni, ġieli anke bla permessi, għalkemm fil-każ fejn qed ngħidlek jiena il-permessi kienu jkunu hemm, imma ġieli ngħaddejt minn fil-Mellieħa. Ġifieri u qabbatu għalaq it-triq u nfurzar ta' xejn. Ġifieri dawn huma affarijiet kollha li jolqtu ċ-ċittadini ta' kuljum. Jien naf pereżempju timxi sempliċement fuq bankina, issa jiena għadni relattivament naqażejr, ġifieri l-bankina billi tkun naqażdingata li mista taqla li xi problemi kbar. Imma tista' toħodha l-wiċċek, jekk tkun anzjana jew bniedem diżabbli. Ħafna weġġew. Ġifieri jiena anka il-kunjatu tiegħi ma joqgħodx il-Mellieħa, weġġa' fuq bankina żdingata, ġifieri dawn huma affarijiet li kollha tgħidli kollox politika allura. Sfortunatament il-politika qiegħda tolqot ħafna il-ħajja ta' ħafna nies u f'ħafna aspetti differenti. U allura iddeċidejt li kif kemm il-darba qed ġifieri anke fuq programmi oħra u meta ġieli intervistawni. Inti għandek tliet options f'ħajtek f'dan l-ambitu, jew toqgħod gerger u teqret fuq Facebook u tikkummenta imma dak it-gergir Ma jsir xejn ħafna. ma għandi dubju kemm ħajamel effett uħoss. Jew tivvota il xi ħadd ieħor kontra dak li il-partit li xebbek, jew inkella tidħol għaliha inti. Issa jiena naħseb l-iktar mod effettiv kif stajt għall-grazzja tal-Alla naqa' skola għandi il-sieni itini wkoll. U allura ddeċidejt nipprova. Issa mbagħad jekk niġi elett naraw. Ma almenu provajt. Jiena tipo qed tajjini, però hija esperjenza sabiħa ħafna u jekk nitla' ħjar ovvjament. Imma jekk ma nitlax ngħid għaddejt minn esperjenza sabiħa. Provajt l-almu tiegħek. U ipprovajt, ġifieri noħodha kif tiġi. Inti Voldri, jekk ħadd tkun elett, sewwa qed nifhem sew ħa taħdem eżempju fuq il-planning
li fl-aħħar mill-aħħar suppost sens komun. It-toroq. Jalqu 3 toroq mill-istess binadi iddu l-emlaw. U dejjem narawha kważi f'kull raħal, imma ovvjament inti r-raħal tiegħek il-mellieħa. Taħseb li alright, Malta qatt ma konna jisna famużi li għandna xi planning tajjeb u long term, però donnu dawn l-aħħar ftit snin l-affarijiet gravaw bil-kbir. Fodli kieku tkun taħseb tittaħdem fuqha il-planning bħala kunsill. Ifhimni, kemm tista' tagħmel planning fil-kunsill minħabba il-fatt li ħafna mill-saħħa kif taf sew, ħafna mis-saħħa tal-kunsilli lokali ġiet meħuda u ġiet imqasma fuq l-entitajiet differenti tal-gvern. Sfortunatament, kemm tista' jagħmel il-kunsill lokali huwa limitat ħafna. Però inti dejjem tista' għad baqa' xi mansjonijiet li tista' tagħmel u dejjem tista' tagħmel ukoll pressure fuq l-entitajiet. Naqgħad traffic management aħjar, pereżempju tara li għall-argument ma ħarġux issa u dan joħroġhom il-kunsill ġifieri, jiena kemm il-darba kilta fil-mellieħa, ngħaddi mit-triq tas-soltu, hemm track, all right, m'hemmx tagħmel, mela ħa ngħaddi mit-triq l-oqra. Ngħaddi mit-triq l-oħra, it-triq magħluqa wkoll. U ma jkun hemmx komunikazzjoni laqgħa. Da xi ppjanaru, hija di sempliċi mappa, tagħmel mappa tgħid hemmhekk magħluq allum, hemmhekk magħluq allum. Mela kif se jgħaddu l-karozzi, ġifieri dan naqa' traffic management. Mhux affarijiet li jiswew flus laqgħa. Ġifieri naqa' sens komun ġifieri, jew inkella għandna problema oħra jiġifieri ippjanar dwar pereżempju kif se tqassam il-kuntratti kif se timxi tiġri warajhom. Il-kuntratturi pereżempju maħniex qegħdin nixprunaw biżżejjed biex naraw li jagħmlu xogħlijiethom sew. Issa meta ngħid il-kuntratturi qed ngħid jiġifieri il-kuntratturi pereżempju tat-tindif jew tal-maintenance u x'affarijiet dawn. Jiġifieri dawn huma kollha aspetti li jiġu mill-kunsill, għandu jagħmilhom il-kunsill da, imma forsi mhumiex qed isiru mill-aħjar li jista' jkun. Issa, ovvjament, naf li għaddej b'ħafna xogħol fil-kampanja, kif qed tħossok sejjer u waqt li qed tintaqa' man-nies ovvjament għax da parti minnha. Ara, jiena kandidat ġdid, mela it-triq tiegħi kollha tela u naħseb anke nixxabbat mal-irdumi ġifieri xi kultant inħossni. Nagħmel kemm nagħmel qatt mhu biżżejjed. Inħossa kemm jiena personalment u nħossa anke minn li jgħiduli ġifieri ċerta membri b'iktar esperjenza jew MPs li qegħdin qisna tipo jiggrumjawna għall-politika fl-istess tim u jgħidulek ma jgħidulix ġifieri li min qed nagħmel xejn, assolutament jgħiduli proset imma rridu nagħmlu hekk issa, rridu nagħmlu hekk. Ġifieri din hija dejjem titgħallem mhux hekk. Hija tela għalija ġifieri. Però min nies li nkellem naħseb ħadd ġifieri feedback pożittiv ma nistax ngħid li kelli xi costituenti minn tal-raħal ġifieri jew melli ħin insomma li affaċċawni wara kollox jiena kandidat ġdid ġifieri dik il-vantaġġ tiegħi jiena jekk saru xi żbalji mill-kunsill lokali qabel, jiena teknikament m'għandix tort. Għax jiena ġdid. Ġifieri dik hija vantaġġ għalija. Issa ovvjament sta għalija li nipprova nikkonvinċi u sta ovvjament għall-elettori biex itellgħuni. Mela, waqt kampanja jiġru diversi affarijiet ġieli komiċi jew strambi. Qajt ma xi ħaġa s'issa kemm ilek għaddej. Mhux ħafna, ma kelli żewġ okkażjonijiet partikolari li kienu naqgħat tad-daq. Pereżempju darba minnhom konna qegħdin nagħmlu l-house visits u kienet waħda mill-ewwel house visits li għamilna. U allura jien kont għadni m'iniex magħruf ma liema tipo ma kinux jafu n-nies ħafna minn jien sewwa, forsi jafuni minn wiċċi imma ma jafux ma liema partit ħiereġ. U konna tħanna ġo abitazzjoni insomma tinkellmu l-istidien hemmhekk u sadattant kellna persuna jettejna bdiet tħabbat il-bibien l-oħra biex joħorġu n-nies. U ħarġet persuna mill-ġar ta' dal-persuna qed inkellmu. U dan mal-Irani sellim li ġifieri u qed ikellimni u jieħu pjaċir bija li ġejna nkellmuhom u jien għedtlu tipo għedtlu sta niġu nkellmuk għax l-oħrajn għadhom ġewwa, kont għadek kienu waslu biex jikkonkludu.
U hekk kif ħarġu ovvjament l-oħrajn l-MP speċjalment malli romda wiċċu beda Ħata. jbiddel il-kuluri u beda joqmos u beda filli literalment kien jisu qed jorok idejh li ġejjin ikelmu filli f'daqqa waħda da kellu ħafna x'jagħmel u beda jgergel li qed naħlulu l-ħin u beda jgħidilna hekk din hija triq laburista m'għandkom għalfejn tkellmu l-ħadd ma jridkom u x'naf jien insomma għamel plejtu sħiħ insomma. Aħna ma tajniex kasu s-seta. Baqa wara daħal ġewwa sabbat il-bieb, għat wara t-tieqa, beda jagħmel it-telefonati, ma nafx min seta jagħmel it-telefonati għax ma konna nagħmlu xejn illegali insomma, u kienet pjuttost tad-daħaq. Oħra li ġrat li kienet il-post tax-xogħol tiegħi jiena għallim, u minix fl-iskola li għandna naqa' każijiet naqa' rbsin ta' tfal, imma kelli ġie studenti partikolari li qabel kienu jagħtu ħafna trabil u biex naqtagħha fil-qasir saru jafu li ħireġ għall-politika daw inbidlu mill-lejl għan-nar. Tajjeb, almenu ħadmet għal xi Meta ħaġa. ngħidlek li ġifieri filli ikunu jridu jaqilbu d-dinja għax ħatibda l-lezzjoni għax ma jridux joqogħdu għal-lezzjoni jew irridu jmorru t-toilet jew hekk f'daqqa waħda persuna ġdida literalment ġifieri bil-qiegħda attenti, all right il-ħonek baqgħu ma jsirux, imma almenu l-attenzjoni kienet qegħdin. Kien hemmhekk. Issa kif qed inti għallim. Taħseb li l-edukazzjoni fil-pajjiż għandha rwol minn aspett politiku. Fl-aħħar mill-aħħar. Ifhimni, jiena naħseb l-edukazzjoni hija importanti ħafna, fis-sens anke jekk tara sempliċement il-mod kif il-Maltin iħarsu lejn l-ambjent. L-ambjent il-Maltin min issa ngħid kulħadd issa, right? Le, mhux hekk ovvjament. In ġenerali, l-ambjent il-Maltin iħarsu lejh bħala xi ħaġa li nara se nieħu minnu, xi ħaġa biex niżviluppah, xi ħaġa biex narmi ż-żibel tiegħi mod illegalment, ħaġa li qatt ma fimta għax illum il-ġurnata bulky refuse il-collection tiegħu huwa b'xejn jiġi wara l-bib tad-dar, ġifieri ġieli rajt sitwazzjonijiet estremi nħobb nagħmel it-trekking. Immur trekking u nieħu ritratti tan-natura ġifieri. Ma ġieli tkun ilek miexi 20 minuta mill-eqreb triq u ssib darba minnhom sibt microwave, ġifieri ma kienx hemm laqqas modija. Ma kienx hemm laqqas modija. Ġifieri dan il-persuna possibbli qatt jimxi fix-xari, f'nofs ix-xari da qed ngħidlek, qatt jimxi f'nofs ix-xari biex iħalli microwave hemmhekk meta tista' mill-kumdita darek iċċempel u jieħodulek. U hemm ukoll aspetti oħra importanti, pereżempju li inti tkun kapaċi tixpruna x'qed jgħidu il-politiċi mill-partiti differenti u l-kandidati indipendenti u tixtar jekk dan x'qed jipprova jitħaq bik, jekk dan jgħid xi ħaġa u s-sena l-oħra għamel xi ħaġa kompletament differenti. Tista' ukoll ovvjament f'każijiet estremi kapaċi taqra x'hawn nafu li hawn min mhux kapaċi jaqra, allura kif inti qed tesprimi l-opinjoni tiegħek jekk m'intix kapaċi taqra tgħidli għax forsi jara l-medja. Imma kemm hu x'sinjal ta' intelligenza u li dejjem tara l-medja tal-istess partit. Inti tittara sorsi differenti u toħroq l-assessment tiegħek. U biex nikkonkludi dwar ir-risposta, naħseb ir-risposta kemm hija importanti l-edukazzjoni nistgħu nħarsu lejha dwar xi ġara din il-ġimgħa. All right? Jien għalija huwa għaru każa li bnedmin li kien huma mixlin b'ċerta tip ta' korruzzjoni. Għandek ħafna kaxxi ta' provi minn għalija 72 kaxxa provi qed nitkellmu. U mmorru nifirħu bihom u nidilizzawhom u nagħmluhom l-allat tagħna meta hemm provi ċari li juru li kien hemm xi ħaġa ħażina għaddejja. Issa forsi ma kinux ħankun moderat. Forsi mhumiex ħatja tal-akkużi kollha, imma ta' xi ħaġa ħatja żgur huma. U mmur nifraħ bihom meta daw serquni mit-taxxi. Jisu rridu nidolizzaw il xi ħadd dejjem bil-fors. Jien ħaġa ngħid. F'pajjiż normali, ċivilizzat, demokratiku, fejn nies huma edukati, tara d-differenza minn Malta. L-Iżlanda meta ħarġu l-Panama l-iskandlu tal-Panama Papers
All right? Il-Prim Ministru tal-Iżlanda kien imsemmi fil-Panama Papers. Fi żmien ġimgħa irriżenja. Ara kemm inna għaddejjin minn dak iż-żmien li law u fuq il-każijiet tal-Vitals. U riżenji, all right, ftit li xejn. Kien hemm ċerti politiċi tal-Labor li għamlu min nista' nsemmi ismijiet sewwa, li għamel għalija deċiżjoni kuraġġuża li rriżenja, imma l-maġġoranza għamlu hekk. Anzi. Mela, semmej daqsxejn inti l-ambjent. Enti taqbel, speċi asnaf kemm minna il-sena nisimgħu li rridu naħdu ħsieb l-ambjent u ħanamlu multi kbar għal min jarmi u hekk, però donnu nagħmlu ġimgħatej u jerġa' jaqa' kollox. U rġajna qed naraw ħmieġ eċċessiv kullum kien. Enti taqbel li min jarmi b'mod regolari eżempju barra, kif għadek kif semmejt, microwaves, fridges, minn kollox, ikun hemm multi tajbin voldiri qawwija biex fl-aħħar mill-aħħar l-ambjent tagħna nibżgħu għalih għax ma jistax ikollok nies iħammġu u ħadd ieħor imbagħad imur joqgħod volontarja jiġbor il-karti Mhux hekk? u s-sigaretti. Mhux hekk? Le, jiena assolutament naqbel jiġifieri li jkun hemm multi iktar ħorox fuq l-illegal dumping. Ir-raġuni hija sempliċi. Number one, il-saħħa tal-bniedem jiddependi fuq is-saħħa tal-ambjent. Jekk inti għall-argument qed tarmi affarijiet ripleliqi, all right, da se jiġri. Daħa tagħmel ix-xita u jekk għandek oġġett elettroniku, karozza, whatever, all right, dan isaddat l-oġġett, ħajibda joħroġ il-kimika minn ġo fih il-heavy metals, da ħajmur fil-ħamrija. Il-ħamrija għandek il-bidwi ma' ġembek qiegħed jiżra l-elejjel, sewwa, l-elejjel ħajassorbu dawk il-heavy metals, inti tmur tixtri kaboċċa minn għalik qed tiekol xi ħaġa bnina ħalli, all right, tmur aħjar għas-saħħa u tkun qed tieħu xeba kimika li ġiet minn oġġett Minn traskuraġni ta' ħadd. minn traskuraġni ta' ħadd ieħor, ġifieri naqbel. Imma dawk il-liġijiet fil-verità jeżistu. Mhux applika. Il-problema hija, all right, l-infurzar li ma jeżistix. Ħanejdlek. Tkun taf kemm għandna bżonn infurzar f'dal-pajjiż dwar l-ambjent, meta tara li għandek nies li jivvolontorjaw biex jagħmlu dan ix-xogħol. All right, pereżempju ranger units. Ir-ranger units mhumiex is-sekondati vera, mhumiex uffiċjali. Dan huwa sintomu li daw in-nies qed jagħtu ħinhom, jagħmluh barra minn ħinhom, all right, jagħmluh bla ħlas u qed jagħmlu dan it-tip ta' xogħol, jirrappurtaw, all right, jirrappurtaw l-legalitajiet, juri kemm m'għandniex infurzar tajjeb hawn Malta għax kieku daw in-nies m'għandhomx għalfejn jagħmlu dawn l-affarijiet. Jiġifieri dik hija huwa sintomu ta' kemm l-infurzar hawn Malta ma jeżistix. Il-liġijiet hemm medina x'aħna din fl-Unjoni Ewropea. Irridu U anke fondi hemm. Eżatt, irridu nsegwu ċertu regolamenti għabbażi tal-Unjoni Ewropea, imma l-infurzar ma jeżistix. Ġifieri dik hija l-ikbar problema aktar mill-liġijiet, però iva, naqbel li għandu jkun hawn iktar multi ħorox. Mela, x'inhu fl-opinjoni tiegħek ir-rwol ta' kunsill lokali u tal-membri li ovvjament ikunu jagħmlu parti minnu? Mela, il-kunsillu lokali dej ġew ikkonċepiti, all right, biex inti għandek nies tal-post li jafu x'qed jiġri fil-post, li jafu n-nies tal-post, all right, li qegħdin hemmhekk joqogħdu fil-post biex jaraw il-problemi u l-issues li qed joqgħdu ċ-ċittadini ta' kuljum u biex eżatt kif ikun hemm issue, all right, jien naf ħmieġ żejjed fit-toroq, jew bankina tiġi żdingata, jew jien naf il-bandli mhumiex qegħdin jiġu mantenuti sew u saru għal periklu għat-tfal. Daw in-nies peress li joqogħdu hemm u li għandu ovvjament jekk inti toqgħod hemm normalment, jekk inti toqgħod hemm almenu jien nifhimha li għandek qalbek il-lokalità. Inkella x'inhu l-punt toqgħod hemmhekk. Daw jieħdu azzjoni immedjata. Għax jiena jekk noqgħod fir-raħal tiegħi ma rridux maħmudx, ma rridux il-bankini kollha żdingati, ma rridx li jekk ikolli tfal u noħodhom il-playground, all right, imur jiġrinaqa jaqal wiċċu jkisser snienu, ġifieri dik hija l-idea tal-kunsill lokali biex in-nies tal-post stess
jaraw x'hemm bżonn isir għat-tajjeb taċ-ċittadini tal-post u tal-lokalità. Mela, x'inhuma l-problemi li qegħdin jolqtu lill-mellieħin bħalissa? Kull raħal ovvjament għandu l-problemi tiegħu. Ara, nista' nsemmi dak li diġà semmejt. Għandna problema kbira li mhux qed ikollna biżżejjed tindif. Issa dan l-aħħar melli ħarajtana iktar nadifa mis-soltu sewwa. Issa tiġix tgħidli forsi jiena mort tgħidli pereżempju għall-mod tal-kelma jiena mort il-pjazza tar-Raħal jew jiena mort l-Adira u rajt kullum kien nadif xummima. Jiena qed ngħidlek fuq it-toroq alright ta' fejn joqogħdu n-nies li ma jgħaddux minnhom it-turisti. Alright? Il-ħmieġ li tara, alright, il-ħmieġ li tara xi kultant huwa xi ħaġa tal-mistħija. Jiena darba, alright, ħriġt barra mill-bib, issa tgħidli forsi jumej qabel kien hemm ir-riħ, alright, kien hemm ir-riħ. Imma għandi għalfejn niġbor, alright, tant kien hemm ħmieġ li tqażżist. Noħroġ bil-pala u bl-ixkupa u niġbor borża sħiħa ta' sewda ta' mimlija żibel mill-affarijiet li dik hija waħda, ix-xi waħda. U hija it-tortu apparti ħafna affarijiet li m'hemmx bins biżżejjed. Jiena kieku nagħmel bins mod regolari, il-bins huma very few and far between il-mellieħa biex tara bin tittamel hekk. Tagħmel Alright? maratona. Jiġifieri ngħiduha kif inhi. Għandek problema oħra żdingar. Żdingar pereżempju, jien naf bankini żdingati, l-anzjani jridu joqogħdu attenti fejn jimxu, jew trid tinżel fit-triq biex timxi għax il-bankina tant iżdingata li alright mhix komda biex timxiha, jew anka sempliċiment ġieli tara xi ħadd jagħmel jogging, inti qatt rajt xi ħadd jagħmel jogging fuq il-bankini? Le, kulħadd fi triqhom Kulħadd bil-periklu taqla daqqa ta' karozza. Kulħadd fit-triq jagħmel jogging. Alright, ġifieri da mhux il-mellieħa biss. Le, kollhom kien. Alright, problema. granted. Jew inkella ħaġa oħra, il-wires, communication wires. Ija ma naħsbux li daw il-wires kollha jiġru minn naħa l-oħra tat-triq. Ikerħu jiena onestament insifer ħafna. Ġieli anke f'pajjiżi li inqisuhom ħafna iktar inferjuri minna, ma tarax daw l-affarijiet. Alright, April li għadda jiena ħanejdlek kemm aħna lura f'ċerti aspetti. April li għadda jiena mort l-Uzbekistan. Issa jekk tgħid l-Uzbekistan fejn hu ħafna nies. Alright, ma jafux fejn hu, jew jgħidulek dak pajjiż terrorista, jew jgħidulek dak minn kollox jgħidulek. F'dan l-imbirek pajjiż jiena l-affarijiet li rajt, alright, pereżempju inti qatt rajt x'imkien anke fl-Ewropa tngħidlek ta' recycling bins, 3 bins ħdej xulxin kull 50 metru f'postijiet turistiċi u anka il-lilin minn postijiet turistiċi bil-bins tar-recycling ta' ma tarax karta waħda li hi waħda fit-triq u laqqas fil-bankina. Ma tarax wajer għaddej minn naħa l-oħra ta' triq, kollox għaddej minn taħt l-art. Issa dal-Uzbekistan qed nitkellmu li huwa pajjiż li nqisuh li qed jiżviluppa, ħafna nies laqqas jafu jpoġġuh fuq mappa. U Malta din fl-Unjoni Ewropea Alla jbierek dan qisu xi ħaġa normalissima. Jiġifieri hemm ħafna affarijiet. Ħaġa oħra li għandna nuqqas minnu l-mellieħa huwa il-famuż contract manager. Mela x'inhu huwa contract manager minn ma jaf x'inhu. Contract manager huwa impjegat. Alright, f'dan il-każ ħa nitkellem fuq il-kunsill lokali. Huwa persuna li jiġi impjegat mill-kunsill lokali biex il-kuntratti li ħallas għalihom il-kunsill jinnaf pereżempju tindif, manteniment tal-bankini, manteniment tat-toroq, manteniment tal-playgrounds. Alright? U il-kunsill lokali qed joħroġ il-flus biex il-da itih kuntratt biex dan matul is-sena jirranġhom u jara li dawn l-affarijiet isiru. Alright? Ma dal-contracts manager xogħlu hu li jiġri wara dal-kuntrattur u jara li qed jagħmel xogħlu sew, qed jagħmlu fil-ħin, alright? U fejn mhux qed jagħmlu sew, ħajġbidlu naqgħu id-dnieħ, jiġbidlu l-attenzjoni. Sewwa? Dan suppost bil-liġi. Il-mellieħa, contract manager, m'għandniex. U qatt ma sar xejn biex dan il-contract manager minn mindu telaq, għax qabel kellna, alright? Imma minn mindu telaq dal-contract manager qatt ma ħarġet il-kol biex jerġa', alright, ikonna ieħor. U il-konsegwenza ta' dan taraħ.
Għax ix-xogħlijiet mhux dejjem isiru mill-aħjar. Issa, ma rridx niftihem ħażin, m'iniex qed ngħid il-kuntratturi kollha qed Ħażiera, jagħmlu xogħol Jack. ħażin biex ma niftihemx ħażin, all right? Biex nagħmluhom ċari l-affarijiet, imma mhux il-kuntratturi kollha li qed jagħmlu x-xogħlijiet għal fejn qed jitħallsu mill-Kunsill Lokali tal-Mellieħa qed jagħmlu xogħolhom sew. All right? Jiġifieri dik hija ħaġa oħra. Ħaġa oħra li għandna bżonn ħafna l-Mellieħa kienet deċiżjoni żbaljatissima min-naħa tal-Gvern, all right? Min issa nsemmi ismijiet il-persuna responsabbli għad-deċiżjoni, dak jaraħu, all right? Li l-assa tal-Mellieħa ngħalqet. Mela aħna din, all right? Raħal ta' 8,000 ruħ, għandna 800 ruħ oħra l-Manikata. Parti il-popolazzjoni li tiżdied Fis-sajf, fis-sajf, fl-armier, all right, il-lukandi, eċċetera, eċċetera. L-assa ngħalqet. Mela għandna tgħidli għandi l-community police. All right, il-community police għandek limitat magħhom sewwa, għandek jaħdmu sa ċerta ħin, fil-għaxija ma ssibhomx tista' ddum iċċempel kemm iċċempel, Mhux hekk. għax da jmur id-dar jgħid fil-mowbala daqshekk. Mhux hekk le, jgħaddi l-ħin tiegħu Dak huwa daqshekk. x-xogħol tiegħu, ġifieri dak huwa ħinu. Minix bl-ebda mod min qed nikkritika tal-community police li jagħmlu xogħol tajjeb ħafna l-Mellieħa. Imma hekk kif jiġi fil-għaxija, jiena pereżempju għandi l-ġirien ma' ġenbi barranin. All right? Mela daw fil-għaxija sal-4 ta' filgħodu għaddejjin bistorbju, bil-mużika għolja, ipejpu l-ħaxixa fuq it-terrazzin u d-duħħan kollu jinġel għandi, jixelu l-barbecues ġili, ma m'għandhomx barbecue tal-gas, jixelu bil-kartun u ġili anka bl-injam u ġili daħnu kull mem. Jiena irrid inċempel lill-assa ta' San Pawl il-Baħar. Sewwa? Issa, ngħidli naqa' inti, la San Pawl il-Baħar. All right? Li qiegħda l-qawra l-assa. Li hemm problema ħafna kbar. Mela għandek dil-imbirka assa, dawn naqa' pulizija li hemm, ma nafx kemm hemm pulizija bleżat, minn xi wieħed li noqgħod immur. Għasek kemm hija huma biżżejjed. Imma jgħan ngħidu jkun hemm maxar pulizija fl-għaxija hemmhekk, li naħseb huma ħafna, naħseb ikun hemm inqas. Imma ejja ngħidu li hemm 10. Mela daw iridu jlaħqu mal-kols kollha tal-qawra, Burmarrat, San Pawl, Buġibba, il-Wardija, ix-Xemxija, biex ma ngħidlekx fis-sajf imbagħad. All right? U jridu laħqu wkoll mal-Mellieħa, mal-Manikata, all right? U Salmun, Armier. Salmun u l-postijiet l-oħra u l-Armier. Għejdli kif jista' jkun daw. Il-kol tiegħi fuq persuna li qiegħda ddejjaqni fl-4 ta' filgħodu għandi sagrasanti dritt naħseb u raġun l-ingerger jekk xi ħadd fl-4 ta' filgħodu qed jagħmel l-istorbju u jien l-għada rrid inqum għax-xogħol sewwa. All right? Din it-telefonata tiegħi xi priorità ħadd mal-pulizija meta pereżempju jkollhom każ ta' ġlied, jew każ ta' serqa, jew każijiet iktar gravi, all right, f'lokalitajiet oħra. Għedli xi priorità ħadd Ovvjament, jew jispiċċaw jiġu tard meta daw ikunu laħqu tant xorbu li raqdu, all right, u ikun għadda kollox, okay, jew ma jiġu xejn. All right? Ġifieri din hija s-sitwazzjoni. Każ għaw xi ħaġa oħra li għandna bżonn hija li ikonna berġa miftuħa l-pubbliku kollu. All right? Aħna għandna ċentru għall-anzjani, all right? Hemm klinik imma din mhijiex miftuħa l-pubbliku kollu. Hemm bżonn li jkun hemm dil klinik kollu miftuħa u jekk jista' jkun anka ambulanza. Għala. Mela llum il-ġurnata nafu it-traffiku kif inhu. Mela jekk inti għandek, all right, jekk inti għandek każ ta' emerġenza, jien naf bniedem Alla ħares għaddu heart attack. Hija possibbli. Kull sekonda hija kruċjali. Sekonda tista' tagħmel differenza jekk dal-bniedem jiqpax ħaj. Jew jiqpax paralizzat jew imux. All right? Jiġifieri għalfejn m'għandux ikun hemm ambulanza bil-paramedics 24 siegħa kuljum ħalli jekk ikun hemm dal-każ hekk mill-ewwel ikunu hemm fil-pront. Minflok irrid noqgħod nistenna l-ambulanza ġejja mill-isptar teħel wara t-traffiku, all right? U sakemm tasal dan il-bniedem laħaq imut. Dik hija problema oħra. Problema oħra li għandna l-Mellieħa hija t-toroq magħluqin. Sewwa, mela ġej is-sajf. Saret deċiżjoni milux
li it-triq tal-Miżjib li ilha magħluqa ma nafx kemm, all right? Tibqa' magħluqa sa Ottubru. Mela tajjeb. Waħda mill-iktar lokalitajiet, all right? Waħda mill-iktar lokalitajiet importanti għat-turiżmu. Ħanagħlqu triq, ħanżommu triq magħluqa tal-Miżjib minflok xammarna l-kmiem biex naraw x'nistgħu nagħmlu biex nirranġaw din it-triq qabel, all right? Qabel ma jiġi l-influss tat-turisti. Ħanħalluha s'Ottubru. Dan x'impjanaru. All right? Issa minix qed ngħid li hija tort tal-Kunsill, hija tort tal-entitajiet tal-Gvern li huma responsabbli ta' dan ix-xogħol. Imma dik hija problema inti tagħmel sens li raħal bħal mellieħa l-unika triq vera prinċipali li għandu hija triq li tgħaddi, all right, mix-Xemxija, okay? Li hija bottleneck għax tant hemm traffic lights, minix qed ngħid li traffic lights huma ħżiena. Imma waħda f'waħda. Imma tant hemm traffic lights li din saret bottleneck din l-imbirka triq, apparti li ma tistax taqla għax hija one lane on each side. Ja, mhux jaqgħu hemm ħafna accidents. Impossibbli taqla. Mela aħna spiċċajna. It-triq tax-Xemxija hija bottleneck. It-triq tal-Miżjib magħluqa. U qed jgħaddu ħafna nies mill-Manikata. Mela l-Manikata ma nafx jekk taf kemm hemm nies karozzi jgħaddu kuljum mill-Manikata bħalissa minħabba dis-sitwazzjoni, tini ċifra. Immaġina 1000 jgħaddu jien naħseb. 18,000 karozza. 18,000 karozza kuljum jgħaddu mill-Manikata. Issa għejdli għandhomx raġun. In-nies tal-Manikata huma mxebbajn sal-ponta ta' mneħerhom. Ma jridux jafu bil-Kunsill. All right? Għala. Għax daw in-nies qed iħossuhom abbandonati. Laqqas biss daw għandhom tsuntir, all right? Laqqas għandhom biss tsuntir qudiem il-Knisja fejn jistgħu jagħmlu attività, all right? Ma nafx jekk għandkom x'amment kif inhu qudiem il-Knisja tal-Manikata. All right? Il-Knisja tal-Manikata illum il-ġurnata qudiemha qatt ma kien hemm tsuntir, imma llum il-ġurnata saret pratikament tista' tgħid triq arterjali. Daw qegħdin f'sitwazzjoni ridikola u perikoluża ħafna. Fejn jekk ikun hemm, all right, tieġ jew ikun hemm funeral, il-karozza, all right, trid tieqaf quddiem il-Knisja tal-Manikata. Bil-karozzi wara jpaqqu. Għax it-triq hija dejqa. All right? L-arusa jew trid taġġel, laqas għandha ċans tieħu ritrazza kemm tida. Jew il-mejjet, all right, jew il-mejjet qiegħed idaħluh fil-karozza bl-eżisti jew jikbu waraħ u tisma' xi galantom minn wara jibda jidaju joffendihom għax qed idinżommuh fit-traffiku. Dik hija s-sitwazzjoni li qegħdin il-Manikata fiha u għandhom raġun ikunu rrabjati. Mela dik hemmhekk mhux suppost it-triq għandha tkun imħafra, all right? Issa jien m'iniex qed ngħid li din hija xogħol li jista' jagħmlu l-Kunsill. Il-Kunsill dak ix-xogħol ma jistax jagħmlu. Dak il-Gvern ċentrali jrid jagħmilha, all right? Imma u dak huwa r-rwol tagħna li aħna nagħmlu pressure fuq il-Gvern biex dan ix-xogħlijiet isiru. Hemmhekk m'għandux ikun hemm it-triq għaddejja minn taħt l-art, all right? U il-pjazza fuq it-triq għaddejja biex daw in-nies jistgħu jagħmlu daw l-avvenimenti. Speċjalment xi ħaġa. M'għandux ikun hemm, pereżempju, bypass li tgħaddi u tevita l-Manikata kollha minflok jgħaddu 18,000 karozza kuljum. Għandu jkun hemm naħseb jiena, issa minn fejn se tgħaddi u x'naf jiena għandi l-opinjoni tiegħi min issa nsemmi għalfejn għala għax dan ma nistax nidħol fih jiena, dan il-Gvern ċentrali jrid jagħmel l-istudji u jara minn fejn se tgħaddi. Jiena għandi l-opinjoni tiegħi minn fejn kieku l-aħjar li tgħaddi imma ħanżomm għalija issa għax din mhix xi ħaġa li jiena għad xi darba nista' nieħu deċiżjoni dwarha bħala jekk xi darba nkun kunsillier. Ġifieri dawk naħseb huma skużani, kont se ninsa l-aħħar waħda. L-aħħar issue importanti ħafna hemm ħafna issues imma jekk neqpa' sejjer neqpaw sada, all right? Hija id-drenaġġ. Mela aħna x'għamilna. U dan biex niċċarah Malta kollha, imma jiena ħa nitkellem fuq il-mellieħa. Mela aħna għandna l-impjant taċ-ċumnija tat-tisfija tad-drenaġġ li kien impjant state of the art, għadu state of the art, imma il-problema hija sempliċi. Aħna tajna il-permessi jisom pastizzi, all right? Kullum kien binitiela l-emmula. Nwaqqaw dar untellaw 10 flettijiet. Mela nwaqqaw dar intellaw 10 flettijiet. Ikun hemm barriera untellaw 200 unit. All right?
Dan id-dranaġġ, dan l-imbirek dranaġġ, okay? Il-volum tant huwa kbir li l-impjant taċ-ċumnija m'għadux ilaħħaq miegħu. U bil-konsegwenza li biex l-inġiniera, alright, ma jagħmlux ħsara l-equipment, alright, qegħdin itelqu barra parti sostanzjali mid-dranaġġ Ġolba. għal ġo ċ-ċumnija għal ġo l-baħar. Alright, issa hemmhekk dak id-dranaġġ ta' femur Golden Sands. Alright, Golden Sands imur dak bil-kurrenti bil-longshore currents. Jiġifieri letteralment qegħdin nomu ħmiġ tagħna stess. Fil-fatt diġà kien hawn każijiet ta' E. coli. Mhux hekk, mhux ovvjament id-dranaġġ huwa sors qawwi ta' E. coli li jista' jaqabdek infection seri. Okay? U dik hija nuqqas ta' pjanar kbir. Alright? Noħorġu l-permessi bla doċċ u ma narawx li l-infrastruttura li għandha tiflaħ għal dak il-pis. Għal kollox, xu toroq, dawl. Jekk inti għandek intenzjoni tagħti permessi, alright, trid tara li qabel ma tagħti dawk il-permessi, l-infrastruttura trid tapgradeja. Mhux l-ewwel noħroġ il-permessi u mbagħad naraw wara. Daw x'affarijiet huma. Dawk huma naħseb l-issues prinċipali li qed joqtu l-mellieħa. U nieqaf hawnhekk hemm issues oħrajn, per eżempju, l-aħħar waħda. Irridu iktar nixprunaw iktar fondi mill-Unjoni Ewropea. Per eżempju, ħaneħodlok l-aħħar 5 minuti għax naf li ġebbet imma ħafna problemi l-mellieħa sewwa. Mela milux right post minn kunsill lokali f'Għawdex fej is-sindku qal u nifraħlu. Nsejt li ma lokalità hi. Minissa nsemmi ħallek ma tkunx ma jħux għalih is-sindku. Lokalità fin-Nadur, dan f'Għawdex, skużawni. Dan ġabar, xpruna fondi mill-Unjoni Ewropea għal ammont ta' 6 miljuni u nofs. Li tista' tagħmel ħafna f'raħal Malti. U da huwa raħal ħafna iktar iżgħar mill-mellieħa. Il-mellieħa mhux talli ma xprunajniex il-fondi u di ħafna nies ma jafuhiex. Mhux talli ma xprunajniex il-fondi mill-Unjoni Ewropea. Talli ngħidlek iktar. Talli fil-bank accounts tal-Kunsill Lokali tal-Mellieħa taf kemm hemm flus. 10 miljun euro. 10 miljun euro li ma ntużawx. 10 miljun euro li bihom stajna nsolvu ħafna minn daw il-problemi li semmejt jiena. Alright? Jiġifieri di jekk mhix inkompetenza grassa x'tgħidilha. Alright? Daw il-10 miljuni ma ġewx adoperati, apparti li ma applikajniex għal fondi li stajna bihom nirranġaw lemm u nirranġaw law, ngħinu l-dik l-organizzazzjoni jew l-oħra, għandna ħafna NGOs, il-Mellieħa huwa wieħed mill-iktar irħula f'Malta li għandu NGOs. Alright? ċerti NGOs jiġu mejjuna, oħrajn jiġu mogħtija l-ġemp. Alright? ċerti NGOs ngħinuhom tajjeb, ċerti NGOs nagħmluhom ibsaten fir-roti. Alright, aħna iltqajna ma' ħafna mill-NGOs tal-Mellieħa. ċerti NGOs huma kuntenti bl-affarijiet kif sejrin u tajjeb hekk biex ma ninftihemx ħażin. Imma mbagħad mhux ikun hemm ċerti NGOs jgħidulna litteralment ikollhom il-bsaten fir-roti mingħand il-Kunsill. Din hija inaċċettabbli. Mela. F'kull lokalità dejjem ikun hemm naqra ideat konfliġġenti bejn in-nies. Issa eżempju ixxu li l-Mellieħa ovvjament teżisti l-belt, teżisti ta' Sliema l-Gżira fejn ikun hemm ħafna turisti basically. In-nies tal-lokal jibdew igergru għax donnu ċertu ristoranti jew da jaqbdu jieħdu l-bankina kollha. U n-nies qas ikollhom minn fejn jgħaddu hemm min jalqulu l-bib tad-dar. U fodri hekk alla ħares qatt bħalma ġara l-belt ftit ilu ambulanza trid tgħaddi, rajna sitwazzjoni tal-biki biex ma ngħidu li x'tadda fejn di l-ambulanza trid tgħaddi u n-nies qed iċċaqalqu s-siġġijiet u l-imwejjed biex tgħaddi l-ambulanza. Kien hemm każ tal-purċissjoni wkoll. Żgur, fodri daw qed tixi xi ħaġa b'mod regolari. Kif taħseb dil-problema tista' tiġi indirizzata? Għax di fil-feda jekk irridu faċli tissolva, imma donnu ħadd ma ħisu għandu l-kuraġġ li jittekil jaħħa. Mela, hija problema naħseb komplessa. Saret issue nazzjonali. L-issue saret minħabba l-fatt li
forsi l-wieħed tajni ħna iktar permess. U liħor għarra jkun irrid ukoll. Forsi liħor ħa iktar milli tawħ permess. U ma ġabulux infurzar. Allora liħor ħajamil l-istess ukoll. Għazet teħtort il-liħor, ġifiri dan huwa ċiklu vizzjuż li number 1 ġi minn nuqqas ta' infurzar. Number 2 ġi iktar naħseb importanti minn nuqqas ta' infurzar mill-assenza ta' master plans. Il-master plans x'inhuma? Il-master plans hija pjan li jrid joħroġ, alright, il-Gvern ċentrali biex jissettja l-linji gwida ta' ma xiex għandhom, alright, ma fej għandhom iżommu, alright, daw l-imbirkin stabilimenti. Mela inti għandek ċertu għall-argument tul mill-ħajt ta' fej għandek l-istabilimenti jek, ċerta tul il-barra, u għandek ċerta ammont ta' wisa, li normalment huwa l-wisa tal-istabiliment. Alright? Ġifir dawn huma pjani linji gwida li jrid joħroġu l-Gvern ċentrali u jrid jinfurzhom. Problema oħra hi li u da jista' jagħmilha l-Kunsill, irrid ikollna wkoll il-Memos of Understanding. Għala, x'inhuma l-Memo of Understanding? Mela inti il-Gvern ma jistax jaħseb għall-evenienzi kollha ta' kull lokalità f'Malta impossibbli ma tasal qatt. Allura inti mbagħad bħala Kunsill Lokali toħroġ Memo of Understanding fej inti flimkien mal-stakeholders kollha qed nitkellmu l-istudent tal-istabbilimenti, alright, għaqdiet, il-Kunsill, eccetera, eccetera, l-istudent tal-ħwienet, fej inti tissetti linji gwida għal ċerta każijiet, pereżempju, meta ħajkun hemm il-festa. Se jiġri minn dawn l-imwejjed? Dik il-kazin tal-banda jista' jtella l-planċir bil-imwejjed issa waqt il-festa? Ġifieri daw iridu jiġu, alright, diskussi minn qabel permezz mal-stakeholders kollha u toħloq Memo of Understanding fejn inti trid toħloq importanti ħafna bilanċ. Inti la jista' jkollok pjazza vojta mingħajr siġġu wieħed u mingħajr imwejjed kollha. Hemm nies li jridu hekk, jiena da għalija mhijiex soluzzjoni raġonevoli. Pjazza mingħajr imwejjed u siġġijiet fuq barra hija pjazza mejta. Mhux se jkun hemm min-nies, inti wara kollox kull pajjiż jimxi fuq l-ekonomija. Alright, l-ekonomija ħaġġib idħul mit-taxxi u dawn huma l-istess flus li ħanużaw biex insebbu l-ambjent. Ġifieri inti ma tistax tgħid jiena marrit ebda siġġu u ebda mejda fuq il-pjazza biex kemm hemm. Dik ma nistax naqbel magħha qatt. Imma laqqas għandu jkun hemm sitwazzjoni, alright, fej ikun hemm xi ħadd u jibla il-post kollu. Irrid ikun hemm linji gwida u kulħadd irid jimxi ma' dawk il-linji gwida, kulħadd irid jimxi mal-permess tiegħu u jekk xi ħadd ikun hemm xi galantom li jipprova imur oltre, dak irrid ikun hemm l-infurzar biex dan jiġi imbebżu ilu. Ma jistax ikun kulħadd jagħmel li jrid. Sfortunatament f'dal pajjiż ġejna f'sitwazzjoni fejn l-infurzar tant ingħata priorità baxxa li sirna kulħadd jagħmel li jrid b'mod b'impunità assoluta, kulħadd jagħmel li jrid u il-miskin iddajjef dejjem jaqlaħħa fuq rasu. U dan mhux assolutament ġust. Mela, mmorru għall-aħħar domanda. Il-Konsillu Lokali kif kulħadd jaf hemm il-limitazzjonijiet tagħhom u s-iktar u iktar li taħdulhom ukoll ċertu affarijiet li setgħu qabel jiddeċiedu. Però meta jkollok eżempju bżonn mbagħad il-Konsill Lokali jkollu bżonn eżempju xi żvilupp tal-infrastruttura li jaqgħu taħt ir-responsabilità tal-Gvern. Il-Folder ma jistax jagħmel għall-Konsill. Hemm xi aspett li kieku tixtieq li tiddiskuti l qudiem mal-awtoritajiet konċernati fuq l-affarijiet. Naħseb daw kombinazzjoni tħalt fuqhom l-ewwel. Alright? Għandna bżonn pereżempju upgrade kbir infrastrutturali għall-impjant taċ-Ċumnija biex ikun jista' ilaħħaq mad-domanda ġdida ta' drana. U probabbilment hemm fondi tal-EU daw xi jintużaw ukoll hekk. Mhux hekk? Għandna bżonn, alright? Għandna bżonn naraw se nagħmlu bis-sitwazzjoni tal-Manikata, alright? Fej jiġi, alright, maħluq spazju pubbliku għan-nies tal-Manikata quddiem idealment quddiem il-Knisja ħalli daw ikollhom tsuntir biex jagħmlu l-avvenimenti tagħhom mod sigur u deċenti u li jixraq lin-nies. Hemm bżonn naħseb li ssir ħsieb sew serju,
Alright, ħsib sew serju biex naraw x'nistgħu nagħmlu, skużawni, biex nagħmlu xi forma ta' bypass imħabba n-nies tal-Manikata. Għax issa ħajkun hemm in-nies ambjentalisti li ħajaqbżu fuq dwar di. Issa biex ikunu jafu daw in-nies jiena teacher tal-geography u jien ambjentalist. Imma fl-ambjent hemm ġiex aspetti, hemm l-aspett naturali u hemm l-aspett uman. Ma nistgħux inqisu l-ambjent separat mill-aspett uman. Jekk aħna inħallu, ejja ngħidu jiena assolutament kontra din il-bypass għax ħatgħaddi minn ċerta post. U tneħħi xi siġar jew. Eżatt, ħadd itneħħa xi siġra. All right. Jiena kontra qaċċitta siġar li sar fit-toroq, imma rridu naraw dan ukoll. Jekk ejja narawha mill-lat ieħor. Jekk jiena ma nagħmilx di triq, x'qed jiġri? Qed ikun hemm ħafna traffiku l-Manikata. Li kelli qed niklu kollu ħażin, minn hemmhekk għax kollu pollution. All right, in-nies kollha tiblaw itħaħen, all right? In-nies qegħdin ikunu iktar, all right, irrabjati mis-sitwazzjoni, daw huma aspetti li trid tarhom ukoll. Mela jekk inti min tista' tagħmel soluzzjoni biex dit-triq biex daw il-karozzi jgħaddu minn x'imkien ieħor, all right, xorta għandek il-problema tal-pollution minħabba traffiku li qed ikun hemm. All right? Mela irridu naraw se nagħmlu biex ikun hemm triq alternattiva li tibbypassja l-mellieħa u l-karozzi jkunu jistgħu jgħaddu xorta. Irridu wkoll fġieħ kemm hemm wara kemm issa kważi sena u nofs it-triq tal-Pwales u tal-Miżjeb tinfetaħ terġa' ħaneqpaw biha magħluqa di. Bir-rispett kollu, in-nies qed jindunaw, anke l-bħaħen qed jibdew jindunaw. Mela l-ewwel nagħmlu t-triq, ħajja nisemmu t-triq tal-Imġar m'għandix taqsam mal-lokalità tal-Mellieħa. Kemm il-darba nqalet it-triq tal-Imġar. Qabel lejn żminijiet il-COVID. L-ewwel saret it-triq tal-Imġar. ċoja, għal-għawa kienet pjuttost tajba u reġgħu għamlu, all right, taw upgrade. Mbagħad ma nafx kienu nesew. Min għalija nesew jgħaddu. Diħtiġi kullum kien. Ħan nitkellem mod inġenerali, ma għax is-sekwenza nsejta kif inhi. Mela l-ewwel nagħmlu triq. Mbagħad ninsew ngħaddu id-dranaġġ. Mbagħad ninsew ngħaddu id-dawl. Mbagħad ninsew ngħaddu di kienet waħda klassika. Nesew jagħmlu l-isprallijiet. Di mhix ovvja li qed issir apposta. Le, ovvjament, u Għalfejn qed issir. Mhux biex xi ħadd jagħmel iktar flus ħalli xi ħadd jagħti rigal il xi ħadd ieħor u min issa nsemmi ismijiet. Hemm għalfejn nkunu u di tidħol il-mistoqsija tiegħek ta' qabel. L-edukazzjoni fejn tiġi. L-edukazzjoni hemm tiġi biex inti taħseb mod kritiku, all right, u mhux temmen, all right, li Alla jbierek wara li qalaw triq. L-ewwel nesew id-dranaġġ, u mbagħad jesew jgħaddu l-ilma, u mbagħad nesew jgħaddu id-dawl, u mbagħad nesew jagħmlu l-isprallijiet. Come on, ta' ħanibqgħu sejrin hekk dawn l-affarijiet. Jiġifieri dawn huma kollha affarijiet li rridu naħdmu mal-Gvern ċentrali. Issa jiena I'm all out for naħdem b'kooperazzjoni, imma fejn jkun hemm bżonn jekk ma narax kooperazzjoni, jiena ħanipprova nagħmel pressjoni. Idealment nikkooperaw. All right, għal-grazzja talla għandna numru sabiħ ta' membri parlamentari u anka ministri mill-Mellieħa. Jiġifieri nippretendi li nimxu fuq ir-rubini. All right, fuq dawn l-affarijiet mhux nara tkaxkir ta' saqajf ġieħ kemm hemm. All right, ġifieri dawk huma naħseb l-affarijiet l-iktar importanti li għandna naħdmu fuqhom flimkien jitfit mal-Gvern ċentrali jekk Alla. Mela Matthew, nirringrazzjak ta' din l-intervista x'qajjem punti interessanti ħafna u nawguralek ovvjament. Grazzi ħafna. Għal din l-elezzjoni, forsi tixtieq tgħaddi l-aħħar kumment it-telespettaturi għalfejn għandhom jivvutawlek fl-aħħar mill-aħħar. Mela, jiena bniedem pjuttost kif naħseb indunajtu skjett, ma tantx għandi kantunieri, ngħid l-affarijiet kif huma, inħobb is-sewwa, l-affarijiet li mhumiex sewwa jien kontrihom, jiġu minn fejn jiġu. All right? Jiena dejjem nixtieq li jkolli lokalità aħjar, lest li nxammar il-kmiem għaliha, m'iniex wieħed li ħanoqgħod ingerger nistenna l-bajtra ta' ħalqi.
U għalhekk dħalt tal-kunsill, jiena dħalt il-kunsill biex nara li daw il-problemi kollha li semmejt, all right, immitti issa jiena minixxi Superman, all right, min issa nagħmel mirakli imma ħanamel mill-almu tiegħi mill-aħjar possibbli flimkien mal-kollegi tiegħi PN u laburisti li nibdew naħdmu sew fuq daw il-problemi biex insibu soluzzjoni għalihom. Grazzi. Grazzi lilek, nirringrazzjaw l-telespettaturi tal-li kienu magħna u nħeġġiġhom biex ikunu magħna wkoll il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.